F'konferenza tal-aħbarijiet qudiem il-bini tal-Parlament, deputat mexxejla Boris Tanġlu Farrugia qal li l-poplu Malti jinsab iffaċċat b'lula la rata tal-uli tal-ħajja fiż-żon euro. Minħabba l-biżijiet tal-uli tal-ħajja 82,000 persuna jinsabu f'riskju ta' faqar. L-uli tal-ħajja l-bosta familji inkluż middle class u self-employed fi żmien sena għoliet b'medja ta' 3.1%. Il-familji qed iħallsu 5.6% aktar fuq l-ikel, 4.4% fl-edukazzjoni, 7.8% fuq it-trasport, 1.3% fis-saħħa u 4% fuq il-kontijiet tad-dawl ilma fuel u gas. Ifisser li din iż-żieda fl-għoli tal-ħajja hija attribuita biss għall-politika żbaljata, politika tal-gvern tal-Lorenzo Gonzi li għaddej gvernna kompletament bla direzzjoni. Il-gvern ta' Lorenz Gonzi għandu biss interess wieħed. L-interess ta' uħud li jippartienu il-politika tiegħu. Anġlu Farrugia semma kif l-istess milli l-familji qed jiffaċċaw dawn il-biżijiet Lorenz Gonzi tal-lu nnifsu u lil sħabu tal-gabinett żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Akkuża li Lorenz Gonzi li jikkonsidra lil poplu bħala biss numru li fuq jikkalkula dħul tat-taxxi biex jagħmel tajjeb għad-dejn li ħolqu gvernijiet nazzjonalisti. Il-Partit Laburista qal Anġlu Farrugia ma jistax jittollera aktar li l-poplu Malti jibqa' jiġi mobbi b'taxxi sabiex jagħmlu tajjeb għall-arroganza, ħela, tberbi u korruzzjoni politika.